L-aħħar messaġġ tiegħek il min jixtieq jagħmel xi volontarjat f'ħajtu mhux forsi bil-fors fis-settur tagħkom imma anke f'affarijiet oħra jgħin lil batut l-aħħar appell tiegħek u forsi wkoll xi jagħmel biex wieħed jissieħeb fin-Nature Trust. Mela, jiena nemmen li kull persuna għandha potenzjal, mhux ta' kulħadd ikun fl-istess erja. Allura dak li jkun irid jara l-ewwel nett u f'liema erja jixtieq, f'liema erja jieħu pjaċir. Jekkux arti, jekkux mużika, jekkux armar tal-festa, jekkux annimali. Once li dak li ikun jaf, jiena rrid ngħin f'dan it-tip ta' settur. Allura mbagħad ikun jista' jibda jara x'organizzazzjonijiet hemm f'dawk is-setturi. Il-Facebook jgħin għax inti mill-Facebook tibgħat message u tista' faċilment tistaqsil dik l-assoċjazzjoni nixtieq nibda volontarjat magħkom x'involvi x'tagħmlu eżatt x'xogħolkom. U tibda d-diskussjoni minn hemm. Aħna fil-każ tagħna bħala Nature Trust, ovvjament semmejt is-setturi kollha differenti li għandna ġifieri jekk jibgħatu fuq il-Facebook page il-ġenerali tan-Nature Trust jistgħu saqsu u jiddirġuhom minn hemmhekk skont is-settur li jixtiequ jgħinu fih. Jekk huwa l-wildlife li jixtiequ jgħinu, f'dak il-każ jistgħu jibgħatu email fuq wildlife@naturetrustmalta.org u meta jkollna training nibgħatu għalihom. Illi rrid infakkaru li peress li aħna naħdmu ma' annimali protetti bil-liġi, aħna bħala volontira jrid ikollna permit tal-era. Għalhekk l-ewwel ikollna training, mit-training mhux kulħadd ikompli għax inti meta tara eżatt x'involvi u kemm ikun hemm annimali feriti u demm u maggots, mhux kulħadd lest għalija u nifhimha għax it's not a nice picture, mhux dejjem ħajkollok il-babies. Però min ikun irid ikompli u mbagħad l-ewwel ikollu temporary permit once li jibda jkun attiv u mbagħad ikollu il-permit uffiċjali tal-era.